Il-Partit Nazzjonalista huwa responsabbli għat-titjib fil-kwalità tal-ħajja tal-poplu Malti u Awċi u għalhekk il-politiċi għandhom ikunu impenjati li jkomplu jtejbu fuq dak li dan il-partit kiseb għal Malta. Hekk sostna d-deputat nazzjonalista Charlo Bonnici f'intervista li kellu ma' dan l-istazzjon. Bonnici sar membru parlamentari fl-2008 meta ġie elett fuq il-11 il-distrett. Iżda qabel il-ħatra tiegħu fil-Parlament, Charlo Bonnici għamel żmien twil attiv b'mod indirett fil-qasam politiku, kemm bl-involviment tiegħu fl-MZPN biex xogħol tiegħu f'diversi ministeri kif ukoll bil-impenn tiegħu għat-twaqqif tal-istazzjon tal-Partit Net Television. Fil-fatt fl-1998 u sar l-ewwel kap tal-aħbarijiet ta' Net News u fl-2007 sar ukoll viċi sindku ta' Ħattart. Staqsejnieh kif għażel lill-Partit Nazzjonalista. Jiena gburi li l-Partit Nazzjonalista għażiltu jien. Tajjeb, għażiltu jien. Ġifieri qabel l-elezzjoni qabel kbirt ħanejtek kont għadni żgħir, tajjeb 16-il sena, 17-il sena. Jiena qed iva dan huwa l-partit li jien irrid naħdem fih. Tlabni ukoll jiddeskrivinna dik l-okkażjoni li l-iktar kienet ta' ferħ għalih f'dak li għandu x'jaqsam mal-politika. Bla dubju ta' xejn l-1987. L-aħħar biċċa taħt Gvern Soċjalista, meta rabaħna il-Gvern fl-1987 dikinhar jidher li 12 ta' Mejju kien, naħseb kienet waħda mill-isbaħ ġranet li ma nistax niddiskrivi il-ferħ. U minn dak iż-żmien sissa l-Partit Nazzjonalista ħadem biex itejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-Maltin, xi ħaġa li fi kliem Charlo Bonnici għandha tiqpa' ssir għal ġid ta' pajjiżna. Anka bis-saħħa tal-Partit Nazzjonalista il-poplu tagħna rebaħ ħafna sfidi fil-passat. Tajjeb, forsi l-ikbar sfida kien li tħanna membri tal-Unjoni Ewropea u anka membri taż-żona Euro. Konna aħna illi ftul daw l-aħħar snin, l-aħħar 23-25 sena, illi bil-mod il-mod ollejna il-livell ta' ħajja tan-nies u allura u ukoll l-aspettattivi. Fl-aħħar mill-aħħar staqsejna lil Charlo Bonnici jekk jixtieq xieqpa jkun attiv fil-politika fis-snin li ġejjin. Feħ soddisfazzjon kbir meta inti tagħmel affarijiet, tieħu inizjattivi li tara l-impatti dirett tagħhom fuq in-nies. Naħseb li jekk nista' inkompli nagħti s-sem tiegħi sabiex ikun hemm impatt dirett fuq in-nies għal. Gabriel Ellul, Net News.